inselmulkom u nistidnukom għal dal-programm tal-Front Martin il-Qumu u tas-CNI. Illum għandna mistiden speċjali, is-Sur George Saliba, li għandu esperjenza twila fil-kamp diplomatiku. Kien ambasċatur ta' Malta f'diversi pajjiżi u għalhekk jista' jgħidilna mill-esperjenza tiegħu kif niffurmaw l-idejat permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni li impressjonawna b'aħbarijiet li jista' jkunu veri u jista' jkunu folot. U l-poplu diffiċli biex jaraf x'inhu fals u x'inhu veru. Għax illum il-mezzi tal-komunikazzjoni, l-internet, television, il-ġurnali, il-radio, għandhom pis kbir fil-kif il-poplu jaħsibha għax impressjonaw ħafna il-poplu. Jena se nħalli lil-sieħbi George Saliba ħalli ifissrilna x'differenzi hemm bejn il-verità u r-realtà imħabba l-effett tal-mezzi tal-propaganda. Grazzi tal-invit biex nieħu sehem f'dal-programm. Dan huwa suġġett li interessani ħafna kif il-medja kif qed inti, it-television, il-gazzetti, ir-radio, ituk storja u jpinġu b'mod illi inti jurik realtà meta fil-fatt ma tkun realtà xejn, jew inkella tkun realtà ma tkunx realtà li qed ipinġulek kif inhi, tkun xi ftit differenti. U bħal eżempju, kienet kombinazzjoni dil-ġimgħa kont qiegħed x'imkien kelli ħin noqgħod naqra ftit qed ħalli nixtri magazzin fuq Foreign Affairs li hija speċi l-linja tiegħi. Magazzin Amerikan, magazzin meqjus bħala biex ngħidlek l-aqwa magazzin ta' Foreign Affairs mhux fl-Amerika biss imma għandu reputazzjoni tajba ħafna u xtrajt sibt l-aħħar edizzjoni ta' dal-magazzin. Ħadd tara naqra il-cover ta' dal-magazzin. Dan huwa il-Foreign Affairs, l-aħħar issue tal-Foreign Affairs, l-aħħar xahar tal-Foreign Affairs. Issa inti jekk tara din l-istampa tinnota illi il-background kollu tal-istampa huwa aħmar. U għaliex aħmar? Għaliex bl-Ingliż kif tafu intom jgħidu you see red. You see red jiġifieri xi ħaġa li tirrabjak. Il-barri joloħ il-pavaljon aħmar u jmur għalih għax irrabjaħ. Mela xi ħaġa di illi diġà hija negattiva għax qed tirrabjak. U fil-faċċata li jurejtkom għaw 5 personaġġi. Il-messaġġi ma jkunux kultant daqshekk ċari, il-messaġġi huma sublimi, huma moħbija, imma hemm qegħdin. U jekk inti tara dal-5 min-nies li kieku tista' ġibhom close-up u tara l-5 min-nies, l-ebda wieħed minnhom ma jitbissem fl-istampa. Għal possibbli ma' 5 min-nies inti ma ssibx wieħed minnhom għal qas wieħed li għandu tbissima. Jekk intom tiftakru fi żmien ta' Obama, kull ritratt li jġibu ta' Obama jitbissem, jitħaq. Għaliex? Għaliex id-daħqa hija simpatija, tiġbdek. Jekk inti bniedem taraħ dejjem bniedem serju, ma tantx għandek ġibda lejn dal-persuna. Dal-5 min-nies li jurejtkom huma il-President tal-Filippini, il-President tal-Ungerija, il-President taċ-Ċina, il-President tat-Turkija Erdogan u l-President Putin tar-Russja. 5 min-nies illi qegħdin b'xi mod jew ieħor ma jaqblux mal-politika Amerikana. Jew qegħdin ikunu ta' tfixkil fl-idea tas-supremazija Amerikana. Putin kulħadd jaf l-Amerikani ma tantx iniżluh għaliex Putin irid jerġa' jpoġġi r-Russja f'ċertu jafu li r-Russja m'għandix il-poter li għandha l-Amerika, imma irrid li r-Russja jerġa' jkollha għall-inqas il-kelma tagħha fil-qasam internazzjonali ikollu saħħa.
Erdogan nafu li għandu problemi kbar mal-Amerika, mal-NATO, xtara missili dal-axħar sistema ta' missili minn Russja u l-Amerikani kienu kważi lesti li għamlu l-sanctions tal-ixtrom, għax ma ridux ixtrijom, u għallom jena ħanibqa' għaddej. Iċ-Ċina hija l-għadu l-kbir tal-Amerika tal-futur. Iġviri dawn huma kollhom bad pinġuti b'mod negattiv l-istampa waħedha turik x'inhi l-idea tagħha u inti meta tibda taqra l-artiklu fuq kull wieħed minnhom, inti meta taqra artiklu l-iktar ħaġa importanti illi trid tinnota huma l-aġġettivi li jintużaw f'dak l-artiklu jew biex jiddeskrivu xi ħadd. Jekk inti tgħid despot mod, jekk inti tgħid ruler mod ieħor, jekk inti tgħid head of government, kap ta' stat mod ieħor, mela inti il-kelma, il-deskrizzjoni tal-bniedem hija diġà xi ħaġa illi qed ittik idea x'inhuma l-intenzjonijiet, x'inhuma l-views ta' min qiegħed jikteb l-artiklu u inti ma tistax taqra u ma tistax tisma' mingħajr ma tanalizza. Jiena dak il-messaġġ li speċi li rid noħroġ minn dal-programm illi nisimgħu naqraw tajjeb li tisma', tajjeb li taqra u tisma' u taqra kemm tista' minn aspetti differenti, minn stazzjonijiet differenti, minn media differenti. Imma waqt li qed taqra, waqt li qed tistudja, trid tinnota dat tip ta' affarijiet. Pereżempju, ħanaqra lek paragrafu wieħed għax ma rridx intawwal ħafna fuq Putin. Kmieni da bl-Ingliż, kmieni da s-sajf kellu boastful interview, diġà boastful. Mela diġà l-impressjoni li da boastful mhix xi ħaġa sabiħa, boastful hija xi ħaġa min joqgħod jiftaħar bih innifsu. Mhux simpatku, huwa antipatku, mela minn hemmhekk diġà għandek tik daqqa li qed tgħidlek Putin huwa boastful. Issa, fejn hu ċelebra il-waqa tal-liberalizmu tal-punent u qal li mhuwiex iktar possibbli li jibqa' sejjer kif inhu. U Putin wieġeb bla eżitazzjoni, bla mal-ewwel, meta saqsewh li ma l-iktar leader fid-dinja li ammira. U qallhom Peter the Great. He replied Peter the Great. U tal-Financial Times l-editur li kien qed jintervistaħ qallu imma Peter the Great mejjed. U Putin wieġbu qallu Peter the Great jibqa' jgħix sakemm il-kawża tiegħu tibqa' ħajja. Issa, mela da ħaduha bi kbira għax semma il-Peter the Great li huwa mejjed. Issa li kieku min janalizza dal-artiklu u min jara l-eġġa tal-paragrafu jgħid ma Kristu mhux mejjed. Mejjed qabel Peter the Great, allura Kristu għax mejjed 2000 sen ilu ma joġda. Da li wieħed irid joqgħod attent. Di l-istess jiġifieri bħalissa għandna di kriżi serja ħafna fuq dil-kwistjoni tal-attakk bid-drones fuq ir-raffineriji fis-Saudi Arabja. Il-bieraħ Franza, il-Ġermanja, l-Ingilterra ħarġu biex ngħidlek stqarrija fejn qed iwaħħlu fl-Iran. Però ma ġabu l-ebda prova illi dal-Iran għamluh da qed jgħidu li għamluh il-Jemenis il-ħut li qed jiġġieldu gwerra ċivili fil-Yemen fejn qegħdin jiġu attakkati u maqtul in-nies mis-Sawdi u mill-Emirati b'għajnuna tal-Ingliżi u tal-Amerikani fejn qed attakkaw skejjer, sptarijiet, ma nafx kemm il-elf ruħ innoċenti mietu ġol Yemen. Il-Yemen huwa l-ifqar pajjiż fid-dinja arbija. L-ifqar wieħed qed jiġi attakkat mill-iktar pajjiżi sinjuri
fid-dinja arbija, is-Saudi Arabja u l-Emirati. Flimkien ma' xi pajjiżi oħra minn pajjiżi Arab blajnuna tal-Ingliżi u l-Amerikani. U daw biex jiddefendi ruħhom biex juru li għandhom kapaċitajiet tagħhom qed jattakkaw is-Saudi Arabja li qed tattakka lilhom. Da ma jinfasizġawx. U qed jgħidu dawn. Isma' dal-attakk fuq il-raffinerija u fuq l-installazzjonijiet taż-żejt fis-Saudi Arabja sar mill-Iran. Sissa ma ħarġet l-ebda investigazzjoni, l-ebda prova, imma hemmhekk turik kif taħdem il-medja. Jiena niftakar, tiftakru intom ukoll semmija illi qed jara programm illi ftit snin ilu kien hemm dak il-famuż ajruplan li twaqqa fuq l-Ukrajina. U jien qed nara il-BBC. U fil-BBC min kien qed jippreżenta l-programm għal mela da hemm 3 xenarji li seta' ġara da jew waqgħuh ir-Russi. Jew waqgħuh dawk tal-Ukrajna li qed jiġġieldu kontra il-gvern tal-Ukrajna u t-tielet possibilità ma semmiex illi setgħu waqqgħu biżball il-forzi tal-Ukrajna dika ħalliha barra, dika ma teżistix. U dal-affarijiet jiġru il-ħin kollu u mhux illum biss ta' jiġifieri jien niftakar. Meta Malta fis-60s minn għalija jiena jew 70s x'imkien hemm. Konna fis-Security Council. Malta kienet membru tas-Security Council. Kien ġara dak il-famuż inċident meta ajruplan tal-passiġġieri tas-South Korea għadda fuq il-territorju Russu. Ir-Russu sparawlu missila, laqtuh u mietu il-passiġġieri kollha. U fis-Security Council l-Amerika u l-pajjiżi tal-Punent rridu jikkundannaw il-Russja dak iż-żmien kienet Russa kienet għatem Sovjetika, rridu jikkondannaw ir-Russja ta' da l-attentat. U niftakar jiena kemm saret pressjoni fuq il-Gvern Malti biex aħna nivvotaw di riżoluzzjoni. U votajna di riżoluzzjoni. Però 20 sena wara ħarġet il-verità. U dil-verità li ħarġet ma ħarġitx daqshekk pubblika bħal ma ħarġet l-akkuża. Il-verità kienet illi r-Russi kienu għamlu sistema ġdida missili kontra l-ajruplani. L-Amerikani ridu jittestjawha u qabdu dal-ajruplan biex jgħaddi fuq territorju Russu. U r-Russi kellhom kull dritt li jattakkawh. Imma da ma tissemmi didi. Nota żgħira illi isma' hekk kienu l-affarijiet artiklu wieħed u qatt ma qrajt xejn iktar. Jiġifieri daw il-propaganda hija propaganda fina. U l-propaganda fina hija kullimkien u l-ħin kollu. Pereżempju, ħansemmi eżempju ieħor. L-Ingilterra bħalissa għaddejja l-konferenza tal-Labour Party. Fl-Ingilterra il-medja u dak li jgħidulu l-establishment huma kollha kontra Corbyn. Corbyn huwa periklu, per eżempju, għas-sigurtà nazzjonali. U għaliex Corbyn huwa periklu għas-sigurtà nazzjonali? Għaliex Corbyn irrid inaqqas in-nefqa fuq l-armi. Ma jridx, per eżempju, l-Ingliżi għandhom sistema ta' nuclear weapons bbażata fuq submarines li għandha bżonn tiġi rinnovata. Corbyn ma jaqbilx magħha di. Ħadd iswihom ħafna flus u dak kif jaf kulħadd għal grazzja talla daw il-ħafna armi nukleari wara ċertu żmien isiru obsolet. Mela inti infaqt miljuni kull darba. Trid terġa' tonfoq miljuni u biljuni, mhux miljuni, biljuni biex timmodernizza l-armamenti li għandek. Meta inti taf li daw mhux ħadd tużhom. Għax Alla ħares tużhom. Għax jekk tużhom li Ingilterra tuża waslet fi stadju li tuża il-sistema nukleari tagħha, minu l-għadu
tal-Ingilterra li jista' jattakka l-Ingilterra bil-missili nukleari huwa r-Russja. U jispiċċaw ikisru l-xulxin. Jiġifieri daw isiru u dal-infiq isir grazzi Alla ngħid jien għal xejn. Imma importanti, għaliex importanti? Importanti għaliex min jipproduċu minu involut fi kwalinkwa business li għandu x'aqsam mal-armamenti huwa sinjur kbir. Il-business tal-armamenti huwa naħseb jien l-ikbar business li jeżisti fid-dinja. U tant huma b'saħħithom, tant għandhom flus daw, illi daw jikkontrollaw il-gvernijiet. Jikkontrollaw x'isir, jikkontrollaw il-membri tal-Parlament, jikkontrollaw il-gazzetti, jikkontrollaw ir-radjijiet, jikkontrollaw kollox. U l-kontroll tal-medja dejjem qiegħed jaqgħu finqas idej ta' nies, jiġifieri inti il-kontroll tal-medja dejjem qiegħed jinġemm iktar f'idejn ftit idejn. U ftit idejn li huma iktar marbutin ma' l-armamenti. Però ħana ġew niġu għal Corbyn. Mela Corbyn l-ewwel waħlu ilu illi huwa periklu nazzjonali. Teddida għas-sigurtà nazzjonali. Ma qabditx din, ma qabditx. Xi pruvaw? Waħda mill-iktar armi li jużaw illum biex jattakkaw bniedem, biex jattakkaw persuna, huwa li huwa antisemitiku. Issa Corbyn mhuwiex antisemitiku, imma hekk qed jattakkawh. Hekk qed jattakkawh u qed jgħidu illi Corbyn huwa kontra s-semitiżmu, kontra Corbyn mhuwiex antisemitiku, però kontra il-policy ta' Izrael vis-à-vis il-Palestina. Inti ma tistax tkun soċjalist bniedem li temmen f'ċertu prinċipji u taċċetta dak li qed isir mal-Palestinjani f'Iżrael, allura jippruvaw, infatti kien hemm organizzazzjoni żjonisti li pruvaw jgħaddu riżoluzzjoni anka fil-United Nations illi min jattakka l-Iżrael huwa antisemita ma ddiġdi għaliex hija ma treġġix. Ma treġġix, inti qed tattakka l-Iżrael, tattakka l-Iżrael qed mhux qed tattakka lil-Lut. Jiena illi kelli x-xorti jew l-isfortuna li nżur Auschwitz. Naf minn xi xaddew il-Lut, napprezza l-istorja tagħhom, napprezza li daw sofrew, imma ma jfassirx li għas-sofrew huma u batew huma jien ma nistax nikkritika il-policy tagħhom fuq il-Palestina meta daw l-Palestinjani qed jitrattawhom bil-mod qed jitrattawhom. Allura jekk inti tattakka il-Palestinja, jekk inti tattakka lill-Iżrael fuq il-kwistjoni tal-Palestina, iwaħlulek fuq il-gazzetti, fuq ir-radju, fuq mezzi tax-xandir, antisemita. U di teħel għax il-lobby taż-Żjonisti hija lobby qawwija. Kullimkien fl-Ingilterra, fl-Amerika u jekk jinnexxilhom iwaħlulek din it-timbru tispiċċa illi jaqrduk mill-ħajja politika jekk iwaħlulek da it-timbru. Jiġifieri dawn huma affarijiet illi il-propaganda illi il-ħin kollu jtambru fuq l-istess ħaġa tagħmel effett fil-fatt fuq dil-biċċa xogħol ta' Zjoniżmu. Kien hemm xi ħadd xi tliet researchers għamlu studju ħajjaraw fil-fatt għax huma qed jgħidu li l-Labour Party huwa antisemita illi terz tal-Labour Party tal-membri huma antisemiti. Meta fil-fatt daw għamlu research iltaqgħu man-nies fil-Labour Party saqsew in-nies sabu illi fil-waqt illi fuq il-gazzetti qed jgħidu illi
terz 30% huma tal-Labour Party supporters membri huma antisemiti, fl-istudju sabu li jinqas minn 1% huma antisemiti, imma dal-istudju jkun sar f'ċirku u ma jingħatax prominenza. Ma jingħatax. Allura, in-nies li tkun qrat, l-ewwel li tkun qrat, illi Labour Party antisemita, illi terz tan-nies tal-Labour Party huma kontra l-lut, għax dak li tfisser kontra l-antisemita li inti kontra l-lut. Meta fil-fatt mhuwiex hekk. Imma kif imbagħad inti wara illi ħarġu dal-messaġġi kollha kontinwi isma' il-Labour Party antisemita, il-Labour Party kontra l-lut, il-Labour Party kontra l-lut. Kif imbagħad wara da il-bombardament kollu minn kull angolu, minn kull qasam tal-press, tal-medja fl-Ingilterra, kif daqqa waħda mbagħad inti jinnexxielek għandek sforz kbir, għax inti l-ewwel attakk li jsir biex ngħidlek huwa l-iktar attakk illi huwa effettiv. U iktar faċli inti illi tattakka lil xi ħaġa milli dak li jkun jiddefendi ruħu. Għax li attakkajtu inti u ħarġet ma' kulħadd, da jiġru jiġifieri l-każijiet kullimkien u l-ħin kollu. Il-bniedem jgħid xi ħaġa, teħel ma' dak il-bniedem, ħalli mbagħad imur il-qorti u jirranġa u joħroġ liberat, joħroġ li mhux veru, imma dik li toħroġ li mhux veru m'għandix is-saħħa ma tkunx imxiet, da kun imxiet l-ewwel akkuża kontra A jew kontra B, dik tibqa' waħla miegħu. Alla volja irid joqgħod jispjega da wara l-isma' jiena mort il-qorti għaddejt ġew veru xejn li qalu, imma fil-mentalità jiġifieri jiena il-messaġġ huwa isma' aqra kollox. Però oqgħod attent. U l-iktar li trid toqgħod attent, huwa u li tinduna x'inhu l-artiklu minn fejn ġej huma l-aġġettivi li jintużaw. L-aġġettivi huma dak li jiddeskrivi il-xi ħadd. Mela jekk jiena ngħid huwa bniedem li ma jitħaqx. Diġà qed impinġih b'ċertu mod u kif qed fil-bidu. Inti meta tara ritratt mur fil-passat u tara ritratti ta' Obama dejjem jitbissem. Qatt ma jġibuh f'ritratt irrabjat, qatt ma rrabja da fit-8 snin tal-White House. Ir-rabja naħseb kellu ma' min jirrabja, imma qatt ma jġibuh hekk, iġibuh dejjem bit-bissima. U dawn huma kif il-medja tuża ftit ilu kien hemm xi ħaġa simili fuq dal-Papa, għax dal-Papa dejjem jitbissem, Papa Franġisku, taf li fil-Vatikan hemm nies li huma kontrih u ħarġu ritratt, dak biss kull ma ħarġu, ritratt tal-Papa rrabjat biex juru li l-Papa mhux dejjem jitbissem, il-Papa jirrabja wkoll. Il-Papa għax kienet jiġifieri taf li fil-Vatikan hemm din naqra kwistjoni, ġifieri il-messaġġ huwa aqraw, segwu, però rridu nanalizzaw dak li qed naqraw. Dana huwa importanti ħafna li qal sieħbi George Saliba anke f'kwistjonijiet tal-mument li jortuna viċin. U nieħdu eżempju sempliċi. Il-kwistjoni li hemm illum bejn l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit. L-Unjoni Ewropea ma jridx li meta toħroġ ir-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea jerġa' jkun hemm mid-dwana bejn l-Irlanda ta' fuq u l-Irlanda t'isfel. U ma jridx illi fil-fatt dan id-dwana jerġa' jitwaqqaf. Imma jekk wieħed josserva li jekk l-Unjoni Ewropea ma taċċettax dak li qed titlob il-Renju Unit u allura ma jkunx hemm ftehim bejn ir-Renju Unit
u l-Unjoni Ewropea bil-fors se twaqqaf id-dwana la darba l-Unjoni Ewropea se timponi it-tariffi u t-taxxi fuq il-prodotti tar-Renju Unit. Mela, il-kwistjoni kollha li hemm illum fuq il-frontiera tal-Irlanda t'isfel u tal-Irlanda ta' fuq, l-Unjoni Ewropea qiegħda hi stess toħloqha billi hi ma trix taċċetta li wara li l-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea, il-prodotti tal-Unjoni Ewropea jidħlu fir-Renju Unit mingħajr dazju. U l-prodotti tal-Renju Unit jidħlu fil-Unjoni Ewropea mingħajr dazju kif huma llum. Min irrid illi l-arranġamenti tal-lum dwar il-kummerċ ma jibqgħux isaħħu? Mhux ir-Renju Unit, anzi ir-Renju Unit qed jiġġieled biex ikomplu l-prodotti tiegħu jidħlu fil-Unjoni Ewropea mingħajr dazju, mingħajr tariffi. Imma l-Unjoni Ewropea din ma tridux. U hija l-Unjoni Ewropea stess li qed toħloq il-problema tal-Irlanda, il-famuża kwistjoni tal-backstop. Il-mezzi tal-komunikazzjoni jagħtu tort dejjem lir-Renju Unit li dak li qed jagħmel ir-Renju Unit se jġib jerġa' id-dwana bejn l-Irlanda ta' fuq u l-Irlanda t'isfel. Mentri mhux veru, hija l-politika tal-Unjoni Ewropea li se ġġib dan għax jekk ma jkunx hemm ftehim awtomatikament kif se jkun hemm id-dwana bejn l-Ingilterra u r-Renju Unit, bil-fors irid ikun hemm id-dwana bejn l-Irlanda ta' fuq u l-Irlanda t'isfel. Issa dan ġibtilkom eżempju biex norikom kemm importanti li wieħed mhux jaqra u jaċċetta kull ma jaqra u jisma', imma jipprova jaħseb u jifli fuq dak li jaqra u jara. Il-ħin ma jpermettinix inkomplu. Nirringrazzja lil sieħbi George Saliba għal kontribuzzjoni tiegħu kbira f'dan il-programm u nirringrazzjakom u nitlobkom tkomplu tisimgħuna kuljata ħamis fid-9:09. Fakkarkom il-programm għandu repetizzjoni fil-5:09 u nitlobkom ukoll taraw il-website tal-Front Matin il-Qumu u tas-CNI. Nirringrazzjakom.